Sa tmiem din il-ġimgħa, 17 il-koppja f'Malta u Għawdex li adottaw tifel jew tifla minn barra l-pajjiż se jirċievu ċekk ta' 10,000 euro kull wieħed mingħand il-Gvern biex jgħinhom itaffu mill-ispejjeż li ħallsu biex adottaw tfal minn barra l-pajjiż. Dan wara li mill-10 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet sa issa. Dawn il-koppji kisbu digrit mill-qrati jew temmew b'suċċess il-proċess ta' adozzjoni. Din notja hija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha fejn ser titwettaq miżura mħabbra fil-baġit għal din is-sena u weda elettorali oħra tal-Gvern. Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali ser joħroġ massimu ta' 170,000 euro li minnhom ser ikunu qegħdin itaffu l-ispejjeż li għaddu minnhom familja adottivi li jinkludu biljetti tal-ajru, akkomodazzjoni fil-pajjiż minn fejn it-tfal ser jiġu adottati, kif ukoll kontijiet brabta ma' dokumenti li ġew maqluba minn lingwa għall-oħra. Il-proċess ta' adozzjoni jiswa eluf kbar ta' euro u l-ispejjeż ivarjaw minn pajjiż għal ieħor. Ma' One News, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali Alfred Grixti spjega kif din l-għajnuna ser ittaffi mill-piż li għaddu minnhom il-ġenituri adottivi. Dan hekk kif aktar minn nofs l-ispejjeż dovuti jmorru għall-aġenziji li jagħmlu kuntatt mal-pajjiż minn fejn it-tfal ser jiġu adottati. Analizza l-ispejjeż illi ikunu saru u aħna in-nies tlabni u mituna irċevuti ċertifikati. Wieħed isib illi għandhom żewġ balal kbar. Balla waħda hija l-ispejjeż tal-ajru, tal-biljetti tal-ajru u tal-akkomodazzjoni tal-lukandi. U balla ikbar hija il-fees illi jiċċarġjawhom l-aġenziji privati. Li 52% tal-ispejjeż li jagħmlu huma mal-aġenziji privati illi tagħmellek il-kuntatti, tibgħat id-dettalji tiegħek biex isir il-matching barra minn Malta, kollu xogħol illi anke nagħmlu aħna permezz tas-servizz tal-awdazzjonijiet tal-Aġenzija Appoġġ. Id-differenza hija aħna entità pubblika, not for profit nagħmel enfasi, mentri aġenziji oħra ikunu qegħdin jagħmlu x-xogħol tagħhom u jridu jħallsu n-nies. Is-Sur Grixti spjega li hemm 10 koppji oħra li applikaw u preżentaw l-irċevuti sabiex ikunu jistgħu jibbenefikaw minn din lotja. Is-Sur Grixti qal li minkejja sa tmiem din il-ġimgħa 17 il-familja adottiva ser jirċievu ċekkijiet. Il-Gvern diġà neda t-tieni proċess ħalli bekk. Daw kollha li applikaw li kienu eliġibbli għal dawn il-fondi ikunu jistgħu jirċevuhom f'qasir żmien.